Bħal kull sena l-għada tal-miliet isir l-avveniment annwali li jaqat lil poplu Malti Wawċi l-Istrina, avveniment li fih il-poplu juri l-ġenerożità tiegħu billi jsostni ħidmet il-Malta Community Chest Fund li ta' kull sena tiltaqa' ma' każi ta' tbatija ta' Mart li jħabtu wiċċhom magħhom familji Maltini Wawċin. Kull każ ikun trattat b'mod differenti skont il-ħtiġijiet. F'każi minnhom il-pazjenti jmorru għal kura fl-Ingilterra. Kien għalhekk li aktar tard din is-sena f'Novembru il-President ta' Malta żaret għadd ta' pazjenti Maltini rikoverati fi sptarijiet differenti fl-Ingilterra. Buħut mill-pazjenti huma tfal. Hawn il-President rat dak li għaddu minnu l-pazjenti li jirċievu kura barra mill-pajjiż, żjara li għenet biex tissaħħaħ l-għajnuna li tagħti l-Malta Community Chest Fund lill-familji. Tul is-sena rajna bosta attivitajiet li saru bris il-Community Chest Fund. Dawn l-attivitajiet jaqdu dilettanti bħalma jiġri fost dilettanti tal-karozzi. Noveltà għal din is-sena kien l-avveniment President's Cruise for Solidarity b'serbut twil tal-aqwa opri tal-baħar mill-port il-kbir sa' San Pawl il-Baħar. Eluf ħadu sem fil-fun run ix-xahar li għadda uħud imxowa u oħrajn iddeċidew li jiġruha minn imkejjen differenti f'Malta. Iż-żgħażagħ universitarji nidu għal darb'oħra l-inizjattiva Solidarity, kampanja li tula tispikka l-ġenerożità ta' studenti li attendu skejjel post-sekondarji. Kien hemm ukoll it-12 edizzjoni mill-kampanja tal-Piggy Bank li rat il-ġenerożità ta' tfal minn 190 skola f'Malta u Għawdex. Partikolarità għal din is-sena kien l-irkant tal-karozzi li ntużaw għaċ-Ċogem u l-Valletta Summit b'ammont miġbur is-supera l-400,000 euro. It-ħejjiet għall-avveniment innifsu ilhom għaddejjin. Il-kumpless sportiv Bormla se jilqa' l-ispettaklu post mammara l-aktar kumdità lit-tekniċi u assistenza għal min ser ikun volontier. Din id-darba se jingħata viżibilità x-xogħol li jsir f'Għawdex għaliex 6 sigħat mix-xandiera se jsiru minn hemm. Is-sena li għaddiet inġabret is-somma rekord ta' aktar minn 3,600,000 euro. Kull ma jonqos li l-poplu isemma leħnu u bħal kull sena juri l-qalb ġeneruża tiegħu li jkompli jsostni l-ġid u l-ħidma li tagħmel il-Malta Community Chest Fund.